Nilqakom għal episodju ieħor ta' Conspiracy Theory u kif nagħmel is-soltu jien inħobb insaqsi. Li tagħmel is-somom tiegħek u ssir taf min imexxi d-dinja? Conspiracy Theorist? Grazzi Kevin talli ilqajt l-istedina tiegħi jien insegwik ħafna. U llum nixtieq niddiskuti ftit miegħek. Għax vera li l-programm li l-podcast tiegħi jismu Conspiracy Theory bil-mistoqsija, ma normalment din il-frażi tieħdok għal grupp ta' nies illi minn wara dar kulħadd qed jagħmel il-pjanijiet biex jieħu l-kontroll. U llum nixtieq nitkellem jien fuq dawk li ndissejħilhom ta' bla wiċċ. Ekku, eżatt. Dawk li jmexxu d-dinja. U ħanamillek il-mistoqsija min imexxi d-dinja. Bażikament, mela, il-mistoqsija hija ħafna tqila, il għaliex ovvjament ħadd ma jaf min huma dawn in-nies, però nistgħu nieħdu idea aħna ta' min huma. Mela, is-sistema, nsejħula sistema, x'sistema, aħna ngħixu ġo s-sistema, sewwa għalhekk is-sistemati ngħixu dak kollox li jgħidu tawna linja gwida u rridu ngħixu mas-sistemi tas-sistema. Mela, il-ġerarkija bażikament għandek awtorità fuq awtorità. U iżjed ma titla l-fuq, iżjed isiru bla wiċċ daw. Sewwa, issa jiena ħanajdu hekk l-ispekulazzjonijiet tiegħi u t-teoriji tiegħi immorru oltre minn dak li jista' jipperċepixxi ħanajdu hekk dawk in-nies li jsegwuna barra jgħidu da biex ħierex, u ħan nipprova nillimita ruħi ħalli ma nidħlux fi stramberija u jgħidu dan biex ħierex, mela ħan iqaf sa ċertu punt fejn jgħidu nies ta' bla wiċċ, ħan sejħolhom nies sewwa. Però hemm dawn il-familji illi jiena sa ċertu punt wasalt fl-istudju tiegħi. Mela għandek il-familja tar-Rothschild. Sewwa, illi din għandek familja tista' tgħid omnipotenti. Sewwa dan għandha il-banek kollha globali tista' tgħid f'idejha. Dawn bdew qisu xi 250 sena ilu fil-Ġermanja u il-Knisja Kattolika diġà kienet qiegħda timmanipula in-nies, l-awtoritajiet fid-dinja ħanajdwek fl-imperu tagħha, għax imbagħad tibda testendi fl-imperu, l-imperu tagħha lejn l-Afrika, lejn in-naħa tal-Lvant u lejn in-naħa tal-Punent. Daħlet ġol Amerika, bdiet tinvadi lejn iċ-Ċina, dan kollu invażjonijiet subliminali. Għax dawn kollox subliminali għamlu sewwa. Bħal meta wieħed mill-videos li għamilt milux semmejt illi dawn jiġu jtuk daqqa minn wara. Sewwa? Mbagħad wara jiġu jgħinuk. Jiġifieri s-sistema hekk taħdem, aħna meta nħarsu lejn kif taħdem is-sistema infatti qed naraw mela għandek ħafna affarijiet, ħafna industriji illi qegħdin hemm għalina ngħidu għandna l-edukazzjoni, għandna il-fejdi li hija sistema oħra rabbit hole oħra sewwa għandek is-saħħa, il-farmaceutika dawn l-affarijiet għandek ħafna affarijiet illi Illi suppost huma biex jgħinuna għal tagħna. Suppost biex jgħinuna, però mhux qegħdin hemm biex jgħinuna għal min irid taħdem moħodin se jifhimhom dawn l-affarijiet sewwa. Imma jien hawn kev anka għal min forsi qatt ma ħaseb fihom daw, dan huwa programm tan-nies għan-nies min-nies jiena kien sejjaħlu. U jiena ħlift li nuża din il-pjattaforma ma grazzi għal nies bħalek biex ninformaw in-nies. Għax in-nies, għax l-istess sistema li qed tgħid inti ma tridx teduka u mhux ħatati din l-informazzjoni. Allura aħna jien inħossni responsabbli ta' preżentatriċi li jien illi inwassal hemm barra din l-informazzjoni kollha. Mbagħad il-bniedem għandu moħħ biżżejjed biex jagħmel is-somom tiegħu. Eżatt. Aħna ngħaddulu l-informazzjoni, mbagħad stalex jagħmel bl-informazzjoni. Ġifieri, dana jiena innotajt ara mill-COVID law in-nies sa ċertu punt fetħu moħħhom. Però dan hija komplessa din il-biċċa xogħol illi impossibbli li n-nies jaqra jiena biex wasalt sa fejn wasalt illum jiena li għaddej mit-2004. Jiġifieri ili nikteb minn 1997, però ili tħall dawn l-affarijiet mit-2004. U xorta ovvjament għad hemm x'nitgħallem u meta nisma' ġieli xi ħadd jitkellem jgħid xi ħaġa ngħid il-listrina, ġifieri
Ara, issa jiena fejn ħadd ieħor wasalt sa ċertu punt, dawn li istempu fil-COVID għadhom daqsxejn lura, ħanejdu hekk. Però l-iżbal li qegħdin jagħmlu dawn in-nies qegħdin jafdaw ħafna fl-internet għal xiex. Illa għaliex fl-internet għandek dawk għandek ħanejdu, ħansemmu t-televiżjoni mela, għandek l-aħbarijiet illi aħna suppostet qed nemmnu li qed ituna l-verità. Imma dawn kollha propagandisti. Sewwa? Illa li immexxijin minn l-istess aġenda sistematika. Sewwa? Biex jippromovu faċċata waqt li jkun hemm xi ħaġa oħra dejjem minn wara l-istess faċċata. U mbagħad għandek aħbarijiet oħra tal-istess propagandisti, tal-istess aġenda. Issa bejniethom hemm nies bħalna li qed jippruvaw joħorġu l-verità. U n-nies qed jitħawdu mela għandhom taħwida ġewwa mela isma' il-gvern irid jagħmel li dawn l-affarijiet. Stefani qed tgħidlek, il-gvern qed jgħid mod ieħor. Il-gvern nara iżjed kredibbli għax għandu ħafna affarijiet stabiliti, qed tifhem jiena ma nasal qatt naċċetta illi l-gvern qiegħed hemm biex jagħmlilna l-ħsara, sewwa, però illum in-nies waslu f'ċertu punt illi podcast bħal dan qed isibuhom ħafna iżjed kredibbli mill-informazzjoni illi jgħaddurna l-awtoritajiet. U l-awtoritajiet tilfu l-kredibilità għalija meta dik l-informazzjoni ma tħallitx libera għal bniedem biex jipperċepixxiha kif iritu. U jażel u jieħu deċiżjonijiet bil-libertà kif iritu u l-COVID kienet case in point. Meta inti suppost bħalma għamilna dejjem teduka fuq il-mart u tgħid isma' għaw din il-mediċina għal kull min irid jieħu. Ma meta dik il-libertà tnaqset u ġiet infurzata fuq in-nies, hemmhekk waqgħet l-ewwel portiera. Mela. Ekku. U n-nies dak li rridu jibdew jindunaw. Ara, jiena kif bdejt inħares lejja, ħanmorru fl-aspettativa tal-COVID, ħatibda tisparja l-switches. Mela, meta is-Sur Fern għalilna m'għandniex għalfejn noqogħdu naħbu l-ismijiet kulħadd jaf minnu, kulħadd jaf min kien il-perċimes wara din il-biċċa xogħol kollha, mela, meta qalil nisma' għandek l-għażla. Jekk tgħid ma toħodiex il-vaċċin, tajjeb ħadd met jagħmellek pistola ma' rasek u ħowda, all right. Mela jekk ma noħodiex ma stax noħroġ mid-dar, ma stax immur il-ġim, ma stax insifer, ma stax immortix, ma stax nikkongrega mal-familja tiegħi. Nista' noħodha jew ħadd arrestan id-dar jekk ma noħodiex. Għax dan huwa kollu lob bil-kliem fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri inti issa se tasal tifhem x'inhija l-istrateġija tagħhom. Qed jiġibuk ġorokna. Ħalli inti jew saċċedi jew sa tirrebella kontrihom. Kissru kull dritt tal-human rights. Eżatt. U llum ħanispara bomba. Il-ġimgħa l-oħra jiena kelli lil Marset Busuttilu tkellmet fuq il-COVID qalet jiena persuna illi jiena kont nibla kollox u nafda s-sistema, illum il-ġurnata sirt insaqsi qabel nieħu d-deċiżjonijiet u ġejt traduta. Wara dak il-programm batuli ħafna nies u minn hawn nirringrazzjakom u nixtieq nagħmel appell biex tibatu anki email conspiracytheoryinfo@gmail.com. U jien ma kontx nafa u tkexkiex taf li min kien qed jieħu trattament l-isptar anki chemotherapy ma ridux ituhom it-trattament qabel ma jittaqbu bil-vaċċin. Jien ma kontx nafa, kien hemm waħda qalt li Stef qalt li nkelli l-mama tiegħi qiegħda ħażin, qalt li qabel ma tieħu l-vaċċin tal-COVID ma ridux ituha trattament. It was life or death, ġifieri dieta. Daqshekk kienet ħażina s-sitwazzjoni u jekk inti ma jkollok xeba mistoqsijiet wara din l-attitudni, mela meta? Xi ħaġa fixi hemm, għax qatt ma kienet li inti tisforza bniedem jieħu xi ħaġa. Żgur li kien hemm aġenda u lum il-ġurnata evidenza, ġifieri grazzi għal professuri u tobba barra minn Malta xaw Malta qatt ħadd ma kellu l-kuraġġ joħroġ jitkellem. Vera forsi ftit huma dawk in-nies illi jgħidu ftit lemmu ftit law, imma barra minn Malta. Professuri onkologist. Għalawa wkoll mela minħadu l-liċenzja mela jipprattika il-professjoni tiegħu ġifieri is-sitwazzjoni mela kif inħares lejja jiena dejjem mill-istudju li għamilt jiena dawn conspiracy facts.
mhix conspiracy theories, Eżatt. ġifieri dawn huma fatti. Ngħidulhom conspiracy theories il għaliex huma intelligenti ħafna dawn li jiġbdu l-ispak. Tant jagħmlu l-affarijiet breqqa illi iġibuk f'dubju x'inhu jiġri ma daw iridulna l-ġid jew iridu joqtluna. Hemm barra hemm din il-konfużjoni ta' nies sewwa. Allura jiena ara, jiena sal-familja tiegħi stess issa saru jemnuni naqra. Sewwa. Imma dak iż-żmien meta kont ngħidulhom isma' ħajamlu hekk. Mhux għax ovvjament Nostradamus, għax jiena immur frasilajn. Sewwa. U jekk toqgħod tara l-istorja. Jekk inti storiku dejjem rajt l-istorja. Mela l-ebla dubju, mela il-pandemija, għandi feeling li dal-podcast ħajkun xi tliet sigħat. M'għandniex xi time limit aħna. Le, m'għandniex għaġla. Xi naħseb li ħanamlu xi nofsija hekk. Ekku, ma kas naqtaw. Għax meta nagħmel nofsija jiena hemmhekk nitgerfex. Għax nibda tant inkun qed nagħti informazzjoni, għalissa għadni ma bdejx. Tant ikun qed nagħti informazzjoni u nibdejt madonna x'an naqbad ngħid. Qed tifhem, allura nipprova nillimita u nibda ngerfex imbagħad, però tajjeb l-issa qed li din. Nieħu l-konfidenza. Qed inħares naqra Mario ħalli ninkludih ukoll. Eżatt, u minn hawn nixtieq nieħu l-opportunità li ningrazzjah il-Mario xieħu ħafna paċenzja li jagħti l-istudju u l-ħin tiegħu mod volontarju diġà. Għandna bżonn il-nies bħal Mario wkoll. Ekku. Ħaniħdok naqra lura ħalli ma niżvijawx ħafna nies. Inti semmejt ir-Rothschild. Men familji oħra illi jom nipotenzji. Hemm ħafna, però ir-Rothschild hija partikolari. Ir-Rothschild, mela jiena lija fil-qoċċata tal-piramida umana ħansejħula hekk sewwa biex ma ngerfx li hemm barra. Jiena lija hemm tnejn. L-Imperu Kattoliku u r-Rothschild. Dawk it-tnejn qegħdin fil-qoċċata. Fit-teorija tiegħi issa fil-verità ma nafux xemm, però jiena lija tagħmel ħafna sens. Min wara kull gwerra, min wara kull depressjoni ekonomika, min wara kull marda, kull wara ġifieri epidemija, hemm dawn it-tnejn. Sewwa, jekk immorru biss fil-gwerer Napoleoniċi, ir-Rothschild kienu jinstigaw. Mela kienu jiffomentaw gwerra bej l-istess kontendituri mela għandek il-dan qed jiġġieled kontra da. L-istess familja qiegħda tagħti l-fondi għall-armi l da u biex tissupplixxi truppi u l-armi u seba' ħadalam. Fl-istess ħin qed tissupplixxi l-istess lil da ħalli daw ikkissru l-xulxin. Sewwa, issa ovvjament l-aspett ekonomiku fija biex ma nidħlux ħafna f'dettall, però dawn illum għadhom fuq l-istess pjattaforma. Qegħdin imexxu l-istess xenarju, però ovvjament is-sitwazzjoni ġiet komplessa ħafna mill dak li kienet qabel. Illum qed jagħmlu l-affarijiet b'mod iżjed kawt, b'mod iżjed intelligenti, il għaliex ejja nidħlu daqsxejn fil-social networking, sewwa fil-medja soċjali. Għalkemm dawn użawha forma ta' spjonaġġ. Il-medja soċjali, in-nies illum qed jikkongregaw. Eżempju, nista' nikkongregaw minn hawn sa naħa l-oħra tad-dinja u nkunu nafu x'inhu jiġri. Sewwa, għal dik isa ċertu backfire ġew iċċhom, displodit ġew iċċhom. Però xorta din hija forma ta' digital ID ukoll, għax kulħadd jippostja fuq il-Facebook u fil-medja soċjali x'jagħmel fejn imur, fejn joqgħod kemm għandu tfal. Dejta minn armata. Għajdilhom kollox jaħasraw tesponid wiċċ tfal. In-nies iridu jinformaw ruhom fuq dawn l-affarijiet imma isom in-nies jiena għalhekk qed ngħid sa ċertu punt qamu minn wara l-COVID, illa li hemm ħafna in-nies għal xi iridu jiftħu għajnejhom. Din id-dinja perikoluża. Mhix id-dinja per se, in-nies. Illa lix dawn verament wolves in sheep's clothing. Sewwa, issa biex inkunu ċari, sewwa, mela, il-gvern tagħna għandu l-bosses tiegħu. Ġewwa Malta stess. Aħna dak mhux il-higher echelon ġol pajjiż, dak għandu l-bosses tiegħu. In-nies li ma jifmux din il-biċċa xogħol jgħidu dak il-Prim Ministru u dak imexxi l-Malta. Le, mhix veru. Dak imexxi sa ċertu punt. Dak irid ibbaxxi rasu jinżel għal kub teħbusilhom idejhom il-dawk ta' blawiċ ta' fuqu li jmexxu l-Unjoni Ewropea. Issa Unjoni bħall-Unjoni Ewropea għaw xikliet oħra fid-dinja. Sewwa, waħda fl-Asja, sewwa, qed jippruvaw jagħmlu dawn l-unjonijiet biex huma tiġibu ilek
globu, Ekku. unjoni waħda ħalli jkunu jistgħu Globalizzazzjoni. imexxu iżjed. Id-dinja mela is-sistema ħarbitilhom minn idejhom dawn qed jippruvaw imexxu. Kif ħarbitilhom minn idejhom? Immaġinanti għandek dar. U din id-dar kienet maħduma biex pjanata biex tilqa familja ta' 5 min nies, 4 min nies. Però immaġinanti titfa' poġġeġa fija 50 ruħ. Ara rebus ħajkollok mela għandek toilet wieħed, għandek kċina waħda, żewġ kamra ta' sodda, mela għandek rebus kieħ ġod-dinja hekk ġara. Però id-dinja paragun literalment differenti mimma dan l-appartament. Għandek dinja bi spazji vasti u ċ-ċittadini konċentrati. Eżempju, nsibu 8 miljun 15 miljun ikkonċentrati ġo bliet. Dak huma għamluhom. Ħalli huma jikkonċentrawna f'postijiet, pocket holes, ħalli huma jkunu jistgħu jikkontrollawna. Sewwa. U ħadd iġi jarbi. Però l-infrastruttura, le, ovvjament, bla dubju, biradu ġej, ġifieri. L-infrastruttura illi hawn hija qiegħda tfalli bil-kbir. Illa lix il-poplu tad-dinja tant qed jikber brata maġla, speċjalment ġol Asja. Illi l-ħuta qed tiżloqlhom qed taħrabilhom il-ħin kollu minn idejhom daw, tilfu il-kontroll. Allura issa ħajkollna ngħiduha, iridu joqtlu n-nies, iridu iqaċtu il-numri tal-poplu mid-dinja, sewwa, il-depopulation agenda, x'qed jagħmlu daw. Mela, fil-World Trade Center kisru l-ekonomija tad-dinja. Kemm kien hawn familji b'negozji, kemm żaru kemm kbar illi kisruhom letteralment. Għal xiex ridu jagħmlu hekk da? Biex ikissru dawk l-imperi li tilajn magħhom bħal Amazon, bħal Bill Gates. Aħna ngħidu Bill Gates parti mis-sistema, dak Bill Gates jaħdem għalih qiegħed. Dak mhux qiegħed hemm parti minn din is-sistema jieħu biċċiet ta' xogħol minn għandhom ukoll però hu qed jibni l-imperu tiegħu. Pupazz tagħhom però qed Elon Musk ieħor. Dawn li jiġbdu l-ispak bla wiċċ qed jibżaw minnhom. U jridu jkissruhom ukoll lil dawn għax dawn qed jibnu l-imperi tagħhom. Issa daw jekk ħajibqgħu jespandu ħatkun teddida enormi għalihom, allura qed jaqalgħu dawn id-depressjonijiet ekonomiċi biex ikissru l dawk ukoll. U magħhom qiegħda teħel il-ħuta żgħira u lilna meta jagħmlulna xi ħaġa ifalluna. Però minn aspetti ieħor imbagħad għandek il-pandemiji. Dik imbagħad litteralment biex inaqsu il-numri. Għandek imbagħad il-gwerer. Qed narawhom jaħasra waħda wara l-oħra. Qed jiġri bħalissa. Waħda wara l-oħra. Aljenazzjoni wkoll fl-istess. Aljenazzjoni min jaf x'qed jiffomentaw minn wara u x'qed jippjanaw minn wara. Digital ID waħda minnhom. Id-digital ID. Nitkellmu naqfu għalkemm ma tantx nifhem fiha. Id-digital ID inti jekk toqgħod tħares daqsxejn digit xi tfisser. Id-digit hija identifikazzjoni, aħna għandna 10 digits f'idejna. Sewwa għandek 1, 2, 3, 4, għandek 10. Issa inti meta tmur tagħmel il-karta tal-identità, tagħmel daw it-8 tiswaba mbagħad tagħmel l-oħra. X'qed tagħmel? Bażikament inti qed tagħti l-identità tal-ġenetika tiegħek lilhom. Sewwa illum għaċċaw privatezza illum diġà ħadu ilna bl-internet. Issa sa jkompluna bl-AI u issa daħlet din tad-digital ila għaddejja ġifieri l-internet kollu digital. U biometrics u ġifieri jaqlawlek għajnek. L-ar ħaġa u li ħajkun hemm kollox dak li hu tiegħek. Iċċentralizzat f'post wieħed. Is-saħħa, flusek, l-assets kollha tiegħek, il-ġenetika tiegħek, kollox. Litteralment inti ġejt arrestat, se tiġi arrestat, ġifieri inti biex jinnaf titdeposita xi ħaġa u tittiġbed xi ħaġa titmur għand li mallem. Isma' nista' niġbed xi ħaġa inħan ixxi karozza u jgħidulek jew iva skont kemm iġġibru hekk sew. Għax hekk ġejja di. Kif konna fil-klassi meta konna żgħar. Jekk iġġibru hekk sew sa tieħu xi ħaġa, jekk ħaġġibru hekk ħażin sa taqlaħħa. Hekk ġejjin. Huma lek iridu il-globalizzazzjoni, għalhekk iridu kollox ċentralizzat, għax inti hu minn pajjiż. Inti f'pajjiż il-poter jinqasam għandek il-qorti, il-pulizija u għandek il-parlament. Issa għall-anqas istituzzjoni kontra l-oħra jekk ikun hemm waħda ħadd abbuża, għandek it-tnejn l-oħrajn jibbilanċu. Imma jekk ħajkollok kollox, issimmaġna d-dinja kollha taħt poter wieħed. U dik hija xi ħaġa perikoluża immens. Tal-biża'.
Nappellaw il-nies li qed jarawna hemm barra illi ifhem biex tiftaħ moħħok tieħu żmien għax ma tistax tiftaħ moħħok b'mod kif taqbad tajt. B'mod maġra x'inti tittarbel u tipperċepixxi l-affarijiet, tipproċessa l-affarijiet x'inhu jiġri, ma tistax tgħid isma' rajt għax qed tara video fuq YouTube għax dan jista' jkun hija hemm kif semmejt l-ewwel għandek media tal-istess awtorità sewwa korporazzjonijiet hawn qed jaħdmu waħda qed tgħidlek mod, l-oħra qed tgħidlek mod ieħor u jkunu tal-istess awtorità daw. Ġifieri inti tgħid orajt mhux qed nemmen il-dieta li aħna naħsbu li ħażin, qed nemmen dik tal-istess waħda hija ħasra. Uża moħħok. Timxix fuq li hemm fuq l-internet jekk jista' jkun aħseb ipperċepixxi u ħoss l-importanza tagħna aħna għalhekk għandna moħħna. Għandna ruħ u għandna l-fakultajiet kollha biex aħna nħossu aħna blokkjati ħasra bl-ikel. Kollox valeni. Ħasra din il-magna perfetta kisru ilna. Għalhekk illum it-tfal minn meta jkunu żgħar ħasra dottrina, edukazzjoni. Jiena it-tfal tiegħi naħseb ftit mill-ftit hemm nies illi ħadd naħseb minn tajja żgħira illi lan nivvaċċinawhom mhix tal-COVID mill-bidu kieku għaw il-mara tiegħi tgħid li joqgħod twita laqħalqek. Ovvjament għax dawn mhux affarijiet tgħidhom fil-pubbliku. Imma hemm bżonn. Hemm bżonn ngħiduhom, hemm bżonn għax iżjed ma noħolqu awareness, iżjed inkunu b'saħħitna, jekk se noqogħdu nżommu l-affarijiet għalina ħanagħmlu ħażin għax bniedem waħdu mistejġilet kontra din il-massa kollha l-awtorità, però jekk inkunu ħafna nistgħu nagħmlu resistenza b'saħħitha. Anka jara jiena fl-edukazzjoni meta kon żgħir, jiena li tallimtu kollu waħdi, jiena l-iskola kienet iddejjaqni. Għaliex iddejjaqni, għax jiena tal-im mandatorju, iddejjaqni, jiena nfittex dak li rrid jiena. U nasal għal dak li rrid jiena, nagħmel hekk u hekk, dak li ma rridx nitalmu, għadda plem, ma jinteressanix. Tagħna one size fit all. Eżatt, kulħadd jgħaddi minn ġarrombli fuq ir-rombli u jitfawk jgħaddik minn ġallembu u kulħadd tal-hemm. Issa irrelevanti jekk inti toġbok l-agrikoltura, jekk inti tħobbx xjenza, kulħadd l-istess. Allura dik ovvjament parti bil-intenzjoni biex lilna jġibuna boloħ. Biex l-ewwel ma jagħmlu joqtlu l-kreattività u l-abilità li tikkritika. Proset, iġibuna isna robots lilna isma' mela jiena niftakar riċentament hawnhekk mhux se nsemmi ismijiet. Però persuna li jafa kulħadd taw Malta sewwa. Dan qal isma' jiena ta' fil-min rid nara u Malta enġiniera, periti, tobba, avukati, maġistrati, għal ma rridx nara nies Maltin jekk insu fi-triq, mela daw mhux importanti wkoll, skużi, daw ukoll jekk inti ħajkollna nies ta' skola biss, nies bid-digri biss, mela l-pajjiż mhux se jiffunzjona ħajkollassa. Mela kulħadd jekk jiena ma rridx nitgħallem skola, irrid niknes fi-triq, għax nagħmel xi ħaġa għax qalda tal-ingravata jiena m'għandix għalfejn xi sakrileġġ għax ħaniknes fi-triq, jekk irrid nagħmel jien l-iskola ddejjaqni. Hemm xi ħaġa li timpedini milli niknes fi-triq, daqshekk xi le. Jiena jien naf għal-motar, irrid inkun mastru daxxa, xi ħaġa ħażina, le, tkun perit. Imma il-pajjiż, jekk imma daħlulna dawn il-mentalitajiet ġomu aħna illum. Għax jekk ineħħulek l-abilità ta' jdejk, illi għax illum qed niddependu ħafna mit-teknoloġija, allura xi bniedem li jkun l-università, it-tendenza hi li se jaqa' fuq teknoloġija, fuq computers, fuq affarijiet li hu ma jħaddimx moħħu. Illum kollox lest irridu, allura dik ix-xena li kellna qabel fejn bniedem kien juża moħħu, jattakka problema b'moħħu, minflok ma jidħol ChatGPT u jsolvi l-problema, illu nsolvija jiena kont qabel inħobb inkun ħafna nuża jdejja. Illum spiċċaw kollha dawn l-affarijiet iġġabuna, mhux boloħ, ma nafu nagħmlu xejn. Da mhux aħna tat ngħiduhom, da tmur ġifieri ara r-riżultati qabbilhom ma' snin ilu u tara r-rata tal-intelligenza fit-tfal kif nieżla. Ċri dan aħna
dak kollu li qed tgħid inti mhux qed tgħidu għax huwa biss teorija. Dex teorija Hemm l-evidenza qed narawhom kuljum. l-istess bħas-saħħa iwa għandna dit-teknoloġija kollha suppost u niftaħru tant li n-nies qed jgħixu iktar kif żdied il-mart? Kif ir-rata tal-kanċer żdiedet? Mela. Possibbli? Mela. Jiġifieri illum min irid jagħmel is-somom kapaċi jagħmilhom is-somom. Ekku. Però jaqtaw qalbu, għax jaqtaw qalbu mhix għax qed tuħadd affarijiet attrajenti. Allora minflok qed idur għal daqsxejn żejra sagrifin billi toħdem daqsxejn somma tħaddem naqra moħħok fija. Le, llum kollox lest irrid jiena. Allura dik il-ħaġa id-dinja l-umanità qed titfaħħal lura u huma b'din l-istrateġija qed jassumu żjed poter u kontroll fuqna. Għax jekk għal-mod tal-kelma jiena jinnaf se noħloq jinnaf sistema. U din is-sistema se nagħmilha konvenjenti għalija biex dak li se juża inġibu fejn irrid. U dawn hekk qed jagħmluhom it-teknoloġija biex lilna joħdulna kontroll ta' moħħna. Ħalli aħna naqgħu fil-livell baxx ta' intelligenza, sewwa, livell baxx ta' intelligenza, u huma jkunu jistgħu jattakkawna kif iridu sabotaġġ mill-ewwel sabotaġġ, ġifieri ġo moħħna sabotaġġ f'ħafna affarijiet differenti, ġifieri tista' tgħid eżempju it-tfal minn aspett ta' skola. Dik hemm millix li semmejta u nħobb nirrepetija ħafna, hija ħasra. Ejja nirritornaw għal blackboards l-iskola. Għal xiex kollox elettronika llum, it-tfal ħin kollu sejrinek anka d-dar. Hekk biss jgħodu jagħmlu, ħin kollu sejrinek. Ara moħħok qed jaħdem ħażin. Appartu li hemm evidenza li l-iskrin, il-blu, id-dawl li joħroġ minnu, l-enerġija tal-Wi-Fi vera tagħmel ħsara. ħafna tagħmel ħsara. Kollox jakkumula mbagħad, għax aħna naraw di li tiskrolja u qed taffettwalek moħħok, però taffettwalek ħafna parti qed taffettwalek il-vista. Dik il-pożizzjoni l-ħin kollu li tassumi toqgħod bil-qiegħda tagħmel is-sigħat int għax qastafli kemm għaddew sigħat, jekk persuna għandha kilba kbira għal social media, għal mobile, whatever, il-ħin kollu serek daqas ikun jaf. Da ser jiġi jedik pa' drogi, pa' sigaretti ġifieri, ara xi ħsara qed jagħmlu. Ġifieri din mela aħna tinsemmu frazzjoni żgħira minn din is-sistema kbira illi dawn qed jaħdmu għax b'xi mod jekk huma ma jsibux mod kif jeqirdu il-popolazzjoni minn aspett ta' gwerra, però tisibu modi oħra, hemm ħafna modi oħra kif li qed idajfuna, kif qed imarduna, kif qed iġibuna babbi boloħ. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li aħna rridu nkunu konxi tagħhom mhux aħna mhux qed niġġieldu kontra nies li bdew jinżġu din is-sistema l-bieraħ. Dawn ilhom snin kbar jekk inħarsu lej bir-rispett kollu għal minnu reliġjuż, il-Knisja Kattolika ilha għaddejja fuq dawn affarijiet dawn l-aħħar tal-inqas dawn l-aħħar 1700 sena. Iġġifieri jien jekk naqbad nispjegalek affarijiet eżoteriċi okkultistiċi u simboliċi hawnhekk kif irnexxiela il-Knisja tispjegalek kif daħlet in-nies ġo xkora u ma jindunawx daw għal fini tal-konvenjenza tal-Knisja, eżempju l-Knisja qabel kellha bżonn in-nies. In-nies kienu importanti għal infatti inti qabel kont fi żmien medjevali, kulħadd kellu postu fil-quddies fil-Knisja. Jekk eżempju Kevin kien imur il-quddies u joqgħod f'din ir-row fit-tali post, jekk illum ma morx, pop jindunaw ibgħat għalih ħan interrogaw ħan ara għal xiex ma ġiex da. Importanti kienet il-preżenza tiegħek, però illum m'għadix importanti għaliex. Daw kibru daw saru ġganti. Omnipotenti daw businesses għandhom jiġifieri ma taż-żejt, minjeri tad-depp, fil-petroleum, fil-militar, fil-farmaceutika, fis-spjonaġġ, f'kollox. Daw ġifieri jisek għandek arnita enormi qed mhix tbilsu qed tikkontrolla kollox. Kollox u f'kull dimensjoni fiżika tal-globu tagħna. Hawnhekk nixtieq nagħmel parentesi żgħira biex min qed isegwina ma jaħsibx illi dan huwa diskors kontra l-ispiritwalità għax l-ispiritwalità hija xi ħaġa differenti mir-reliġjon u jien nemmen li meta ġie Ġesu fostna ma benix reliġjon imma kien eżempju ta' kif in-nies għandhom jimxu. Imbagħad il-bniedem biex juża dik ir-reliġjon u ħoloq moviment
biex ikun jista' dejjem jikkontrolla. Il-moviment x'inhu fl-aħħar minn hemm warah persuna bigo kif taqbad tgħid persuna infallibbli, mhux infallibbli, fallibbli, persuna illi tikkontrolla, infatti hekk ġara. Ma' żmien din kien hemm snowballing enormi ma' da 1700 sena u llum ara kif spiċċajna. Dina fil-1950 xi ħaġa taħt Mussolini kienet ħadet l-istat tal-Vatikan, ġifieri minn hemmhekk splodit il-biċċa xogħol. Fil-1957 jekk min issjer żball il-Club of Rome kien għamel pjani, mhux għamel pjani, kienu iffinalizza l-pjan biex jagħmel l-Unjoni Ewropea, għax l-Unjoni Ewropea għamlitha l-Knisja. Ma kontx naf, nital. 1958 dik il-Knisja għamlitha. Ovvjament minn wara il-kwinti ma tidher xejn, qed tifhem? Lobbies. Mela, u da qatt ma jidhrom kien imsieken dawn spiritwa dawn il-medjaturi bejn Alla u l-bniedem imsieken. Mela, l-Unjoni Ewropea, il-Knisja ħarġet l-affari kollha, ġifieri, għalhekk jiena ngħid l-Imperu Roman qatt ma sfaxxa, da l-Imperu Roman l-Unjoni Ewropea. Issa, barra minn hekk, l-Unjoni Ewropea immexxija mill-Ġiżwiti. Mhix il-Ġiżwiti ta' Rengżejra. Tem fuq. Kultant nibda noħroġ nidħol f'sferi daqsxejn kontroversjali, però dawn huma mhux ħanajdlek li huma fatti, però hawn. Ara. Nwedek nagħmlu podcast apposta fuq hekk. Iva. Għax naħseb. Iva. Naħseb nidħlu fid-dettall. Jiena nkun irid ngħid affarijiet. Għax ma tistax inti taqbad fuq xi ħaġa waħda. Da biex nitkellmu fuq xi ħaġa waħda jiena rid ikun verament professor fuq din il-ħaġa. Sewwa. Lew, isek inti tittati l-ispjegazzjoni għala qed tgħidlek, allura tibda tmur lura u tiżvija minn ħaġa, jien ma rridx intellef, ma rridx nikkonfondi lil dak li qed isegwi ngħid madonna taqbeż u mhux nifhem. Il-ħaġa hi illi dawn li qed imexxu id-dinja mhux dawk li naħsbu aħna, dawk li jintaqgħu fid-dibattiti narawhom fuq it-television, daw litteralment blawiex daw ma jidhru imkien. Frontliners daw. Daw il-frontliners daw li jaqalaw it-tajjir imsieken sewwa. Imsiken ġenżom. Għalhekk inweġġa jiena meta u Malta speċjalment iżola żgħira nispiċċaw nitqatlu ħabba l-aħmar u l-blu meta nirrealizzaw li l-aħmar u l-blu huma fl-istess keffa u jiġu użati sfortunat mhux qed ngħidlek illi ma jkollhomx intenzjonijiet tajba, kollhom ħafna intenzjonijiet tajba u jkun hemm ħafna minn forsi jkollu hidden agenda wkoll għax imbagħad inti tipprova takkwista li tista' sfortunatament. Bniedem huwa x'inhu. Imma m'għandniex ikollna bias u di dejjem nirrepetiha jien il-bniedem għadu ma jafx kemm għandu saħħa. Illi inti tista' taqtaw dak il-poter. Ekku, mela. Billi tneħħi l-bias. Ekku. Ara, il-bniedem dik li għandu jaħasra ma jaħsibx. Il-bniedem irid bil-fors ir-raj. Ħanajdu jekk mhux kulħadd, però b'mod ġenerali l-biċċa kbira tan-nies bil-fors irid xi ħadd jigwidhom. Allura dik il-ħaġa li jiena nażel li nmexxi lil innifsi. Infatti, meta ġili rigward kodba u studju, meta jsewwu li ċertu awturi, ċertu studjużi, u jinqas inkun naf minn huma, għax jiena li nistudja jiena u li nimmedita fuq jiena u l-filosofija tiegħi dawk għalija jgħoddu issa x'qal ċikku u x'qal Peppu ma jinteressanix jista' jkunu tajbin, però jien ma nafx nidħol fihom dawn l-affarijiet għax jiena iżjed insegwi li nnifsi naħseb jiena kulħadd hekk għandu jagħmel. Ovvjament parir dejjem għandek tieħdu għax inti ma jfissirx li inti jinnaf għandek ċertu fakultà, ma jfissirx li inti taf kollox, qatt ma nafu kollox, dejjem nitalmu minn xulxin. Però dik il-ħaġa li jiena rrid niddependi fuq xi ħadd ieħor biex jiggwidani, dika ma niflaħx għalija jiena. Għal xiex għandek moħħok skużi. Le, mbagħad l-ar meta tiddependi b'mod qami. Għax hemmhekk il-bniedem tajtu ċavetta. Dik l-ar ħaġa żgur jimmanipolak kif irid. Allura għandik it-tendenza u Malta mhux it-tendenza veritarja din, fatt illi l-bniedem mhux hawn Malta biss, kullimkien fid-dinja irid bil-fors leader. U dan il-leader jiddeċidi għalik, jiddeċidi kif tgħix u kif ipoġġik toqgħod. U jekk it-tajjeb tiegħu għax jogħġbok ħażin tiegħu għax jogħġbok tgħidlu tajjeb. Kif? Mela inti m'għandekx moħħ
tinduna x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, Madonna fil-COVID. Ara x'għamlu brainwashing ta' jiena ma nemmix li kien hemm dawk il-mijiet ta' miljuni ta' mwiet. Dan kollu propaganda u strateġija kienet biex l-naċ imexxuhom fejn jridu huma. Skużi użaj dik il-kelma, imma dik hija dak huma l-fatti. In-nies bdew issa inti tmur tivvaċċina t-tifel tiegħek bir-rispett kollu. Iva, għadbellallu kimika ġo fih, u ma tafx x'inhi din il-kimika Madonna. Ma nafx jiena il-moħħ tal-bniedem sa fejn jasal għax it-tfal tiegħi jiena mmowta lihom, ħammur naqbad nesperimenta bihom it-tfal. In-nies jgħidulek imma x'jiena ma nifhimx. Xiex, Jħossuhom ħel. Sir ifhem għamel riċerka tiegħek. Mela, għalhekk għandek moħħok jaħasla. Mela inti moħħok qiegħed għal xejn. Għax it-tabib, għax il-qassis, għax l-avukat. Jien il-qassis tiegħi, jien l-avukat tiegħi u jien il-Prim Ministru jiena mmexxih dal-imperu. Jiena li dal-imperu tiegħi jien mmexxi ħadd ma jindaħalli, ħadd. Iġġifieri jiena dejjem għamilt li rid f'ħajti u rasi jibsaw ribellus, iġġifieri. U fejn lajta u xorta komplejt bl-istess attitudni. Imma tajjeb tiegħi, mhux għax kiesaħ, jew għax prożuntuż veru, għax fejn ikun hemm xi ħaġa, ikun hemm bieb irid nidħol biex nara x'hemm wara nidħollu, sa rilevanti, ma jimportanix hekk hux sewweġ ġew lejna ikolli daqsxejn kilba x'ina il-mistoqsija toġobni. Però mbagħad inkun irid niskopri it-tweġiba wkoll mhux nieqaf sal-mistoqsija, nibqa' nħaffer. Allura għalxiex jekk inti għandek moħħ bħali ma tagħmilx l-istess ħaġa. Iva, mhux kulħadd wasal għax din importanti li ngħiduha wkoll, mela. Fid-dinja aħna qegħdin konoxxenzi differenti. Issa. U din xi kultant il-konoxxenza tagħna taffettwalna l-intelligenza tagħna wkoll. Issa, jiena qed nitkellem hekk mhux qed nitkellem hekk biex niftaħar sewwa, qed nitkellem għax qed nipprova ngħaddi l-informazzjoni biex in-nies jifhmuha. Mela, bniedem, mela ħalli ma nsemmix li ħalli ma nidirx li qed niftaħar, ħanejdu hekk. Mela, jekk bniedem bil-konoxxenza tiegħu qiegħed number 4, sewwa, hawn nies li l-konoxxenza tagħhom qiegħda 1. Issa l-konoxxenza ta' dak li qiegħed 1 ħataffettwalu l-intellett tiegħu, mhux se jistaqsi u se jiddependi fuq ħadd ieħor. Ara dak li l-konoxxenza tiegħu, il-konxu tiegħu sar iżjed vast. Għandu iżjed esperjenza tal-ħajja. Iħobb josserva. Iħobb il-filosofija jara, jifhem, jipprova jifhem. Jitgħallem minn ħadd ieħor. Ara l-ieħor l-ieħor irid li xi ħadd imexxih. Mela jekk se jgħid xi ħaġa lil dan se jmerħil int fiex tifhem int x'taħseb li int. Il-gvern ħatmer it-tabib gradwat mill-università. Jien gradwat mill-università ta' Kevin. Jien sem jinteressani jien, sewwa, imma il-konoxxenza mhix ta' kulħadd l-istess. Allura din irridu nifhmuha fejn hemm nies li ovvjament mhux qed jifhmu x'inhu jiġri, għax il-konxu tagħhom mhux għadu ma evolviex. Sewwa għadu ma fjorixxiex. U jafu biha dik in-nies għax issa hawn trend illi jgħajru lin-nies naċ. Veru, huwa mara ġaħan. U dawk in-naċ jien inħossa lihom, onestament. Dubju, le bla dubju. Għax jekk ma tittajjarhom. Iridu jittajjarhom, iridu jinigżu, iridu jinigżu. Iva. Ara, you have to be cruel to be kind. Sewwa? Għal-ġid tagħhom, għal-ġid tagħhom. Aħna xiex qegħdin hawn. Biex noqogħdu naħlu l-ħin, biex in-nies nixdulhom l-attenzjoni, isma' iftaħ naqriżjat moħħok. Sewwa, ipprova minflok jekk inti normalment toqgħod tara l-aħbarijiet tarhomx l-aħbarijiet għax dak brainwashing, dak qed jaħslulek moħħok. Sewwa jekk inti normalment titmur issa di forsi jitfaw li daqsxejn ta' botti jew xi ħaġa jgħidu jekk inti kull nhar taħat tmur sal-qudies tmurx. Mela inti biex tkun bniedem twajjeb, biex tagħmel naqa' karità, għandek għal bżonn lecture ta' 3 kwarti kull nhar taħat. Jaħasra tjobija mhux ġo fik qiegħda dawn mhumiex valuri Kristjani ta' daw valuri naturali. Ġifieri m'għandekx għalfejn tmur toqgħod tisma' l-qassis joqgħod jgħidlek l-ittri ta' San Pawl u hekk. Ġo fik qiegħda l-imħabba u t-tjubija u l-karità dik nibtet ġo fik.
dik twilid biha. Għandek x'għalfejn tmur lecture kuljum inti. In-nies jaħasra qed jaqgħu f'dawn in-nasbit tas-sistema, dawn kollha nasbit tas-sistema. Inti minn għalek li din hija organizzazzjoni illi spiritwali mija spiritwali xejn. Din hija kollha nasba enormi biex lilek it-tfal. Noħduhom id-dottrina, dottrina, għal xiex dottrina, xi jiddotrinawlek moħħhom. U kuljum ir-reliġjon mingħajr id-dottrina ma timxix. Jekk inti għandek għal mod tal-kelma jinnaf għandek xi ħaġa illi jinnaf għandek nuċċali għal mod tal-kelma sewwa, però dan in-nuċċali qiegħed hemm nixtieq nagħmlu ma nafx nagħmlu m'hemmx skola jew xi ħadd jgħallimni, mela allura dan għal xejn qiegħed hemm, mela allura l-Knisja għandha bżonn id-dottrina, ir-reliġjon għandha bżonn id-dottrina. Ħalli n-nies jiddottrinaw ruhom jintrabtu biċċa waħda mal-Knisja u dawn imbagħad jiġu litteralment il-pedamenti il-bażi tal-Knisja. Il-Knisja mbagħad tagħmel l-arja għax għandha ħafna segwaċi, l-istess il-gvernijiet, l-istess il-partiti politiċi, l-istess is-sistema. Aħna niddefendu din is-sistema li llum ġabitna skjavi. U meta tgħid il xi ħadd isma' inti taf li kellet tiekol kollu ivvalenat. Ivvalenat ġifieri, għal xiex ivvalenat. Iwa m'intix tinduna ja ħasra kollox ġollandi kollox ippreservat, inti biex tiġi xi ħaġa għax li kelma nagħmluh xaw Malta, jiġi minn barra. Mela dan l-ewwel jipproduċuh. U mbagħad jibbottiljaw jew jitfaħ ġol pakketti u ġollanet min jaf kemm idhom ġol istor, u mbagħad ġol container ġew mbagħad jasalaw ġol istor għaw Malta, u mbagħad ġol ħanut minn u mbagħad fl-aħħar finalment jieklu inti. Kif qiegħda dik il-frażi meta jgħidulek pazjent mitluf, pazjent infeq, klient mitluf. Veru, lilna jriduna morda. U aħna l-umani l-unika speċi fid-dinja li namlu l-pestiċidi biex noqtlu l-insetti, mbagħad niklu aħna stess. Tista' tkun iktar stupidu minn hekk. Oh, ja ħasra. Kemm qed tagħmel mistoqsijiet tajbin. Inti meta tara illum il-bdiewa tarhom, mhix il-bdiewa l-antik li għadhom jaħdmu b'mod tradizzjonali. Aw min Tara istom li astronauti biex ifexxu. Ġifieri, inti ma tidikx daqsej ta' mistoqsejt. Arrajt għax ix liebes hekk dak, naħseb jiena tisprej xi valeni u dak ħan jeklu jien issa. Tifhem xi ħaġa titregerjalek l-oħra, dawn affarijiet żgħar, però ma affarijiet tant huma enormi illi dak il-bniedem li qiegħed year 1 mhux qiegħed jara dak li qed jara year 4 u year 5. Ejja naħseb ara jridu jmutu ħafna nies. Kif infatti, ara, fil-Covid kien hemm vittmi. Illi dawn ma mitux bil-pandemija, però mietu bil-valenu. Sewa, jiena nsejħla valenu. Illa li ġdin din il-vaċċin, din mhux kif qalu huma. F'temp ta' 6 xhur għamlu dik kienet ilha lesta żmien, għax din il-pandemija ma naqbdux huwa inventaw hekk f'sekonda, din ilha preparata bħal ta' Twin Towers. Illum kulħadd jaf għadi, illum saret xi ħaġa normali ta' Twin Towers, Simpsons kienu jafu bihom ta' Twin Towers, fuq il-Monopoly, fuq il-cartoons, fil-films. Etuk messaġġi subliminali kullimkien fil-film ta' Terminator, ta' Gremlins, il-listrina. It-Twin Towers jisplodu, number 11, 9-11, kullimkien. X'qed jippruvaw jgħidu bin-9-11? Qed jippruvaw jgħaddulna messaġġi u mbagħad wara tgħid, all right. Issa naf x'iridu jgħidu biha. Ara kemm kien hawn nies li kienu messaġġiera ta' għax aħna kultant insib ħafna nies meta iwa anka jwaqfuni fit-triq jgħidu li kemm hu pjaċir nisma' l-podcast u n-nies li ġġibu da. Imma mbagħad jgħid ispiċċaw dejjem bl-istess frażi. Issa fatta la żorba u x'tistgħu nagħmlu issa tulejt. Taw qalba mimsieken. Iva, imma le ma nix naqtaw qalbna għaliex għaw it-tajjeb ukoll wara kien minn żmien għal żmien kien hawn messaġġiera li provaw iwasslu l-messaġġ. Kien hekk ngħid. Minn dejjem kienu. Minn dejjem kienu hawn imsieken. Aħna bħalhom, aħna qed nippruvaw ngħaddu l-messaġġ. Issa kif edna l-ewwel sta għal dak li qed jara, dak li qed isegwi, kif sa jaqbad jħendilja dan il-messaġġ għax hemm min għalih hija xi ħaġa kbira, xi ħaġa li tkonfondih. Għax huwa għadu fiduċjuż fis-sistema, għadu fiduċjuż fil-partit, fil-fidi. Qed tifhem allura eżatt iridu dak ix-xi ħadd jigwidah għax għadu konoxxenza żgħira dan mhix tort tagħhom.
Eżatt. Dak mhux kulħadd jiggradwa fil-ħajja minn aspett spiritwali l-istess. Sewa issa din tħalt daqsxejn sfer oħra jgħidu da xil-Madonna jgħid issa. Jiggradwa spiritwali l-istess. Għax aħna ħanati daqsxejn ta' spjegazzjoni żejra. Aħna meta ngħidu eżempju isma' tmut u daqshekk, spiċċa kollox. Jiena ma naraħħix hekk. Kieku tmut u spiċċa kollox, x'inhu r-raġuni u l-punt ta' din il-ħajja? Dan Alla li temnu fih, da kien il-pjan impeccabli tiegħu, għax jiena ma nemminx illi il-pjan impeccabli ta' dan Alla li jemnu fih huwa dan, jiena nemmen u nħoss anzi iżjed milli nemmen illi aħna nevolvu minn ħajja għall-oħra. Issa, meta aħna ħanajtak, eżempju, jinnna inħarsu l-ura biex inħarsu lejn ħajjiet preċedenti tagħna, dawk il-ħajjiet preċedenti kienu dawk l-iskaluni, dawk it-tarġiet fejn aħna konna eżempju għadna year 1. Issa qegħdin year 4 jew year 5, illallu kemm tallimt. Jiġifieri aħna minn ħajja l-oħra qegħdin nibnu. Jiġifieri meta l-ewwel irreferejt għal dik l-ispirtu tiegħek għalem aħna. L-ispirtu tagħna qed jitgħallem. Jiġifieri dawn in-nies illi sissa qegħdin iħossuhom konfużi x'inhu jiġri għax huma għadhom fl-ewwel tarġa. Għalhekk l-ewwel qed mhux kulħadd l-istess konxu hemm min qiegħed fit-tieni tarġa qed jara l-perspettiva tiegħu panoramic view daqsxejn iżjed minn dak ta' taħtu. Tal-ieħor qed jara daqsxejn iżjed. Eżatt. Kulħadd daqsxejn iżjed mill-ieħor. Allura meta da tal-università jgħidlu isma' jien qed nara x-xemx dak tal-kindergarten jgħidlu xemx x'inhi. Ma jafx da, ġifri aħna kan nsemmulhom ir-Rothschild daw li qegħdin jerwan, min huma daw ir-Rothschild, daw x'kienu bdiewa. Ġifri ma jafuhom ċertu affarijiet da, allura qed tara l-konoxxenza fejn qiegħda tan-nies il-konxu tan-nies dawn iridu nkunu bħalma l-ġenituri jkunu mal-ulied tagħhom bil-paċenzja nispjegawlhom darba darbtejn tlieta. Infatti jiena nikteb il-kodba u nagħmel video xi kultant naqlaħħa wkoll mingħand in-nistess biex dawn in-nies jiftħu moħħhom. Ħankun naqra egoista hawnhekk u naqa' selfish ukoll. Jiena rrid li xi ħadd jgħinni, ma nistax niġġieleda waħda il-ġlieda. Allura iżjed ma naqdu armata b'saħħitha b'nies konxi iżjed hemm ċans illi xi darba nġibu żewġ, jew nagħmlu żewġ, jew nagħmlu differenti, ma naħsibx li xi darba ħanġibu żewġ. Jiena taf li ma nemminix dik. Jiena naħseb. X'taħseb ma nafx dwarha? ma nsaqsik. Taħseb illi hemm opportunità fejn il-bniedem jgħix barra l-grid fejn ikun self-sufficient. Iva tista', però Barra minn Malta di diġà qed tiġri. mhix faċli, Mhix faċli, imma iktar ma tkun nies iktar ħassir faċli. ħanajdlek jekk ikunu nies tal-istess mentalità. Eżatt. Fejn inti toħloq fratellanza, brother, ejdila li trid, illi toħloq, per eżempju, barra minn Malta, ma nafx li ma pajjiżi, minn pajjiżi li ġaqet jatwawa, jaħdmu fuq barter system. Joħolqu tip taħlas bejnietom li xorta jkun legali, li inti toħroġ kompletament mis-sistema biex ma tiġix dipendenti fuq. Le tajjeb, mhix hekk, tajjeb, taf li inti kien hawn storja inħadem film hawn Malta fuq tan-Netflix kont fih jiena dan il-film. Film Taljan jismu La Isola delle Rose. U din storja veru minn fis-70s. Kien hemm grupp ta' nies. Dawn għamlu pjattaforma f'nofs ta' baħar fl-Adriatiku u rridu joħolqu munita, rridu joħolqu sistema indipendenti mis-sistema sewwa mis-sistema li nafu. Il-Gvern Taljan ibbombardjhom, qatilhom bum. U għamlu filma u Malta. Kompetizzjoni diku. Iżgura x'inti mbagħad din fil-kontroll. Jekun hemm it-tendenza li daw minn 4 seġuk, 40 minn 40 seġu 400. Qed tifhem allura mela tajjar minn issa kif għadhom. Għadhem għalhekk lilna huma qed jarawha din il-mewġa ġejja, il-mewġa ta' nies qed iqumu. Allura huma qed jitfixklu issa. Jien qed naraw tant qed jitfgħu affarijiet, gwerer, valeni, pandemiji, qed jitfgħu ħafna affarijiet f'daqqa bħal bniedem id-disprat wasal fl-aħħar ta' saħħtu. Hekk qed inħares lejhom dawn ta' bla wiexjien. Illa lix il-mewġa huma ma jistgħux jikkontrollawna issa daqshekk too late. Sewwa biex jikkontrollawna iridu qas ħansemmi hawnhekk. Issa ngħidilek wara. Għax perikoluża ħafna.
iridu jagħmlu affarijiet veru tal-biża. L-affarijiet li diġà tal-biża, però iridu jagħmlu affarijiet veru tal-biża biex jeħilsu minnha. Għax huma qed jagħmluhom b'mod biex jibqgħu kredibbli. Qed tifhem x'qed ngħid biha jibqgħu kredibbli biex huma ma jidhrux li qed jagħmlu kif. Dak li qed tgħid inti pożittiv ukoll. Pożittiv, però tolejt jiena qed kontrollawna. Jiena qed inħossni kif taqbad tgħid istra, qed inħossni negattiv fl-istess ħin għax qed ngħid dawn affarijiet għax jiena nibżal dawk in-nies li mhux qed jifhmuni. Qed nibża għax qed iħarsu lejja bl-ikra għax mhux qed jifhmuni jgħidu da x'qed jgħid. Sewwa, u qed nibża li nista' nfixka lin-nies. Għax jekk ikunu waslu sa ċertu konoxxenza mhux se jifhmuni żgur. Però ma tem dawk in-nies l-oħra. Għandu l-ħin u żmien tiegħu biex jiġi. Però qegħdin fi żmien kruċjali bħalissa. Eżatt. Iva, għalhekk l-ewwel għatlek mietu ħafna nies fi żmien il-Covid, dawk in-nies li ma kinux mitbuħa, illi waqgħu fin-nasba. U jmut qed nagħmlu dan biex vulnerabbli wkoll. Ekku, iva, qed nagħmlu dawn l-affarijiet biex innebħuhom. Għax xi kultant bniedem ħataqbel 100% u bniedem jaf u diġà qam. Però tantu s-sistemat, taf xikun rrit bottatura minn wara. Nemmen illi ir-raqda hija parti mis-sistema. Ekku, mhux hekk, dutrina. Dutrina li tażen timmanipula, allura inti l-moħħ m'intix ittieħ il-kapaċità lodda biżejjed bħall-ikel. Għala s-saħħa tibqa' dejjem the multi-billion company fuq net. Għax inti meta għandek bniedem marit, faċli ħafna tikkontrolla għax vulnerabbli. Mela allura bekk ħajattakkawna l-inna bil-mart. Mela. Inti ma tarax hawn Malta, ma li taqbeż il-50 kulħadd bil-karta tal-POIC, mhux tal-biża u kulħadd jieħu l-istess mediċini. Sorry ta' qed nitkellem hekk illum, imma jien inħoss li għandi mela tal-pipi, tal-kolesterol, tat-zokkor, xiktar għajdhom li inti. Mbagħad ituk ħalli ma nsemmix biss imma pillola tal-istonku għax ikunu fottewlek l-istonku, dawn noqogħdu sejrin hekk. Ara jekk hux pattern. Imma mbagħad jirringrazzjaw lill-awtorità għax qed itjomlhom b'xejn il-mediċini u jien nibda ngħid imma. Dik kont se ngħidlek eżatt. Jiena għandi nies fil-familja jgħidu dil-ħaġa ġifieri, l-gvern qed itina l-pin mill-bxej. U sena wara sena dejjem inferjuri. Ġur l-ewwel nibdew b'mediċina tajba li mbagħad tibda inferjuri. Ejja ngħidu tajba sa ċertu punt għax qed iżommok imdennil, ngħidu hekk. Jiena tal-idea illi kieku il-bniedem, ejja ngħidu minn ta' żejra inti tibda issegwi il-filosofija tal-ħajja kif suppost, jien ngħidlek il-bniedem jgħix 160 sena, 170 sena. Naqbel qed jgħixu in-nofs saħħa di. U dawk sa 80 sa 90 imkaxkrin, jiġifieri jiena rrid ngħix sa 90 sena hekk nofs kedda. Le, ma rridx inkun hekk jiena. Sambilet titini l-pinnoli u daqqa u ġeħlaw. U daqqu ġeħlem, u dak li nkwidġa moħħi meta sammu, tuħx ħanħallit fal-warajja, jien ma rridx ngħix hekk. Jien irrid ngħix sew. Imma nista' jgħidulek imma ara qabel. Kemm kienu iktar martu kienu jmutu tfal. Imma l-mart min ivvintaħ. Aħna ġisimna tantu sabiħ, tant maħluq perfett, illi aħna ġisimna jfejjaq lilu nnifsu jekk ma nindaħlulux. Roset, mela. U l-mediċina pura qiegħda fin-natura. Aħna mdawrin. Kollox in-natura. Kollox tatna. U x-xemx, kampanja sħiħa waħda wara l-oħra kontra x-xemx. U mbagħad il-Maltin defiċenza sħiħa fil-vitamin D. Biex mbagħad immorru nindilku bil-kimika u tkun il-kimika li toħloq il-kanċer tal-ġilda. Ġibti xi ħaġa f'moħħi mela. Eżatt, il-listrina. Kampanja waħda wara. Mela inti itmurant skużi xi ħadd tal-mediċina u jgħidlek isma' ibqa' idilku sakemm jidħol ġol ġilda. Dan mhux ġol bloodstream di ħelja ħasra. Kollox ġol bloodstream. Ġifieri x'qed nagħmlu aħna qed immorru għand xi ħadd illi dan suppost studja fuq il-fiżjonomija u fuq il-ġenetika u fuq l-anatomija tal-ġisem u qed itik rimedju biex inti dejjem dajjef lilek innifsek. Jaħasra għandek in-natura. Għandek kollox jekk temmen veru falla, temmenx fis-sistema, skużi. Emmen fin-natura. Jekk temmen fallax in-natura Alla. In-natura tagħtek kollox. Inti parti minna
u qed temmen fi bniedem bħalek, fallibli bħalek, da kollu għax li jibes ingravata u għandu 4 titli wara ismu, jiena ma nagħtix kasom daw l-affarijiet, jien immur noqgħod inħares lej biċċa ħaxixa jekk nagħmel satejn ħares lejha u jgħidu da x'qed jarala di. Mhux qiegħed sew da minn moħħu, niċċassa. U noqgħod nammira min jaf minn fejġiet, min jaf li ma asfur għamilha, kakka hemm dal-asfur u kibret di, eżempju. Imma Ekku. intu qed tara ċikli tal-ħajja kemm huma sbieħ kemm huma interessanti. Eżempju, nibda nara biċċa ħaxixa tilha minn ġol konkos illallu dara naqafejtilha ġol bankina di. Sewwa minn ġol bankina tiela ħaxixa kemm sabiħa. In-nies jaf ġewwa jaqtaw jien qed inħares lejn oħroġ inti għall-ilma mid-dar di. Ġifieri ara Alla kemm hu kbir, Alla in-natura jiena għalija ħafna titli tagħha, jiena għalija n-natura ngħidu dan, il-one infinite energy. Sewwa, darba kelli dibattitu ma' John Bundy fit-2012. Tallem ħafna John Bundy llum, Ejwa, suppost kellna nagħmlu dibattitu ieħor issa. Mela nagħmluh fuq dal-podcast. Ejwa nagħmluh, ejwa stiednu nagħmlu ħafna klieta. Nagħmlu ħafna klieta. Ara, il-ħajja tanti hija sabiħa, tanti aħna jekk narfu l-aspetti tal-ħajja, kemm hemm aspetti sbieħ, kemm hemm aspetti b'saħħithom illi aħna mingħajr dawn l-affarijiet li sirna dipendenti fuqhom kemm aħna iżjed b'saħħitna milli fuq biċċa pinnola. Mela eżatt kif qed tajt inti mela l-ewwel nagħmel ħajti sħiħa niekol affarijiet kollha kolesterol, kollha imbarazzu żjud. U mbagħad ħajqgħod itejn il-pinnola da biex ngħix iżjed ma' daħħa fil-wieċ. Kif mhux qed nirrikonoxxu li dawn in-nies l-istess daqqa li tituna d-daqqa mortali minn wara u mbagħad jiġri minn wara dewwik da, all right kif inti, all right ejja għandek daqsxejn mediċina ħalli tiġi sew. Mhix inti tajtiel id-daqqa. Issa Jiena vera inħoss il-ewwel jiena m'għandi xejn kontra t-tobba u n-nurses u kull min jaħdem dan il-qasam għaliex dawk iħossuhom traduti. Ma ngħidlek għala, jien ġieli kelli dibattiti sħaħ u qed nieħu pjaċir li hawn ħafna ta' tobba nurses professuri illi qed jindunaw. Jekk inti meta tgħid jiena ħanistudja l-mediċina. Waħedha tiġi ħadd Mediċina x'inhi? Il-mediċina min jisponsorjhom? L-universitajiet. Mela inti titgħallem illi għandek dan is-sintom u tagħti il-mediċina għalih. Jiena sorry ma dik ma tinżillix saw. Inti għandek tgħin il-ġisem biex ifejjaq lilu nnifsu. Mela, ekku. U għandhom raġun iħossuhom traduti għax meta inti tkun studjajt 5, 6, 7 snin. Min jaf kemm il-darba dditilhom minn magħhom di. Nimmaġina illi inti għax anke meta tmur għand it-tabib da ma jafx għandek qed jipprova jaqta' x'għandek. Mill-mod ta' kif tikkomunika inti. Eżatt. U tinkohra mhux kulħadd tispjega kapaċi jikkomunika. Proset, Mhux eżatt. kulħadd kapaċi jgħidlek x'qed iħoss. Da jaffitik mediċina ħażina, x'jekk qed tikkomunika miegħu jew qed tgħidlu s-sintom isma' naħseb tal-li għandi jekk jew eta ma nafx eżatt fejqiet. Mela all right ħanara, mela ħantik din u din mela. Jekk ma jadrek dik arġejja ħantik l-oħra. Ġifieri qed nesperimentaw bil-ġisem ukoll għax dawn fl-aħħar mill-aħħar aħna għandna l-filters tal-ġisem. Għandek il-kliewi u l-fwiet. Dak jekk jispiċċaw dawk, bye għal taħt l-art. Ġifieri plus l-ikel li qed nieklu kollu ħażin qed nieħdu jasra dawn il-pinnoli u qed ngħidu grazzi ta' Sur Gvern, Sur Prim Ministru, Sur Ministru tas-Saħħa tal-li qed tajni nitkaxkar sa 90 sena. Qed nitkaxkar sa 90 sena, sa 100 sena ta' 100 sena ta' dak istru l-allu istra. Mara raħ kif kien miskin ta' 100 sena. Jien irrid ngħix sa 100 sena, hekk f'dik il-kondizzjoni kieku nieklu tajjeb, kieku nixorbu kuljum l-ilma. Sewwa, kieku jiena ngħidlek li ngħixu sa 140 imma għal ħafna min-nies dawn huma affarijiet fantażjużi. Allura nisbħalna lilna ma jemnuniex. Iżjed jemnu lill-ingravajiet għax aħna ma nafu xejn. Daw qed toħlomhom darba minnhom jiena kelli dibattitu ma' teologu fuq programm. U kont preżentajtlu studju tiegħi u għalli ma tistax taqbad u tippreżenta dawn l-affarijiet fil-pubbliku għalli mingħajr m'għandek fatti biex tibbekjhom. Għatlu, mbagħad kien qalli
Għalli ma intix tagħmel l-affarijiet toħlomhom dawn l-affarijiet. U minn wara il-kwinti, għax konna għamilna żewġ sensili sewwa, minn wara l-kwinti kien ammetta da illi jisma' dak li qed inti veru u kien ħaraqni da. Mela quddiem il-kamera kien qalli mod. U mbagħad minn wara qalli mod ieħor. Għal xiex qallijek, għax dan teologu da jrid jimxi mas-sistema ma' dak li tgħallem. Però mbagħad minn wara l-kwinti qabel miegħi. L-istrina x'ipokrezija qed. L-istess l-università min jaf kemm hemm għalliem hemmhekk, jien għandi ħbib tiegħi li jaqblu ma' dawn l-affarijiet li nikteb jiena. Imma mbagħad l-università jgħallmu xi ħaġa oħra u ma jaqblux magħha li jgħallmu huma. Ġifieri ara x'qed titgħallem ukoll hemmhekk. Aħna mhux qed ngħidu għal affarijiet li għandu x'jaqsmu ma' manifattura u inġinierja u hekk, ma' affarijiet li għandu x'jaqsmu direttament mal-ħajja. Sewwa, mal-aspett intimu tal-ħajja, għax inti jekk imbagħad taqbad kollox flimkien. Da kollu ħajimpatta lek ħajtek ixini anki xogħolok. Jekk inti eżempju illum issib nies kif tħaddidna l-ewwel diġà dwarha din, jekk illum issib nies illi mhumiex kuntenti fuq xogħolhom, tgħidli studjajt biex ikolli paga tajba, biex ikolli karriera. Imma mhix dak li rid jiena. Għax ma kellix għażla. Jiena xtaqt tal-mod tal-kelma nkun xi ħaġa oħra. Ma ma kellix dik l-opportunità, għax m'hawnx opportunità. Issa kieku hija ħasra anke l-iskejjel ta' snajjal huhom kollha kemm hawn nies illi jħossuhom skomdi fix-xogħol tagħhom u ma mhumiex kuntenti għal xiex m'għandniex nerġgħu niftħu tagħlim biex il-moħħ jitħaddem iżjed milli qed jitħaddem u l-idejn jitħaddmu iżjed milli bil-qiegħda l-ħin kollu. Jien inħobb nitħammeġ jien. Inħobb nitħammeġ u nintella kolni jaraq. Daqshekk x'fija u noqgħod nitqabar mal-art ġo labra ta' tarab. Imma l-aqwa qed nagħmel xi ħaġa, qed nifforma xi ħaġa, ara għamilta jiena dik. Dik jien għamilta. Mhix qatt nagħmel studju mela ħadd biċċa minn ta' da, għamilha xi ħadd ieħor, ħadd biċċa minn tal-ieħor u waqqatt teżi, teorija. Dak tiegħek li biċċa minn ta' da, mela int m'għandek xejn inti, m'għandek. Ara din għamilta jien, qatt nitqabar mal-art ġo trapp imma u kuntentissimu. Kemm huma sbieħ dawn l-affarijiet. Dik ittik sens ta' sigurtà fik innifsek, għax inti qed tiskopri lek innifsek x'potenzjali għandek. Però n-nies qed naħbuhomlhom dawn l-affarijiet, qed jaħbu aħna qed nikxfuhomlhom. In-nies qed jaħbulhom l-umanità dawn il-potenzjali li inti minnhom tista' tasal għal affarijiet oħra. Jiena infatti wasalt għal dawn l-affarijiet mit-tpenġija. Jiena meta kont ser kun qed impenġi l-puffi ta' 8 snin u hekk. U għadu għandi pitazza kollu tpenġija tal-puffin, siek insomma. U bdejt timpenġi affarijiet storiċi, u mbagħad l-istorja nħobba ħafna studjajta, u mbagħad mill-istorja bdejt nistudja l-Bibbja, ġifieri tara portal fetaħ li portal ieħor. Jekk inti se talaqlu l-ewwel wieħed li fitxu il-bniedem b'mod naturali, bl-istint tiegħu, mela daqshekk fottejtu dak. Żvijajtu se jaqbad xi ħaġa u da se jibqa' ser x'imkien fejn ma riċu. Mela dak ġi taħt il-kontroll issa. Ara jiena x'dejjem fittix il-bibien li rid niftaħ jiena li ħadd ma jikkontrollani. U din importanti li aħna nagħmlu dak li nħossu, mhix dak li jitfawlna l-wiċċna u naċċettaw mingħajr ma nistaqsu. Ħansaqsik xi ħaġa, inti studjajt il-Bibbja? Iva. X'taħseb fuq il-marka tal-bestja u l-Apokalissi? Interessanti. Mela, l-ewwel ħaġa il-bestja aħna. Il-bestja aħna, mela fil-ktib ta' Revelazzjoni inti għandek mela dak fih żewġ ismijiet dak il-ktieb għandek l-Apokalissi. Xi tfisser Apokalissi? The end of times. Le. Apokalips. Aħna hekk narawha l-Apokalissi, però dika il-perspettiva li tawna the end times biex ibeżżawna biha. Sewwa, dik li tfisser fil-verità revelazzjoni. Hemm xi ħaġa oħra ġejja minn wara. Għalhekk qiegħed l-aħħar ktieb fil-Bibbja għax l-aħħar ktieb tal-Bibbja għandu r-revelazzjoni. Għalik, issa il-bestja x'inhu? The beast, the number of the beast is the number of men. The number of mankind, in-numru tal-bniedem, in-numru tal-umanità. 666. Aħna l-bestja. Aħna stess. Ħanajdlek għaliex. Mela aħna għaddejjin bħalissa għaddejjem mill-fażi adamika, mill-fażi annimaleska.
fejn aħna għadna niklu l-xurxin, nittradu l-xurxin, niġġieldu kontra xurxin, nisirqu l-xurxin kif jagħmlu eżattament u litteralment l-annimali. Sewwa, mela aħna għadna ma żviluppajniex konxjament f'konxi ikbar, aħna għadna fil-fażi animaleska, fl-Adamic state. Sewwa, mela dak il-marka tal-bestja hija aħna. Sewwa, ir-revelazzjoni se tieħdek fin New Jerusalem. In New Jerusalem, inti fil-ktib tal-Ġenesi għandek is-siġra tal-ħajja u s-siġra tal-ħajja u tal-erf. Sewwa, issa dawk is-siġra tal-ħajja u s-siġra dawk aħna ukoll. Illa il-Bibja miktuba dik hija anatomija tal-ġisem tal-bniedem il-Bibja. Hawnhekk se jogħġbok ħafna da fuq hekk, kollu simbolizmu. Issa, inti għandek is-siġra tal-ħajja, hemmhekk għandek frotta, sewwa, illi l-anġlu ma ridekx tuħadha. Sewwa, u inti tgħid kemm kattiv, ara naqalek illum għandek is-satanisti u għandek il-Kristjani, sewwa, għal xiex, għax is-satanisti jgħidulek Luċifru der lil-leva u taħħa l-frotta, għax billi Alla isma mhix veru ta' gidiblek Alla. Għallek ma jekk ħatu ħada ħatmut, Alla mhix veru ħatmut, Alla anzi ħatkun taf dak mhix is-siġra tal-ħajja tal-erf, ħatkun taf dak li jaf Alla. Sewwa, li jafu l-allat propja, mhux Alla. Għax l-allat huma l-elementi naturali, ir-riħ, ix-xemx, qed tifhem l-elementi naturali. Taqbada kollha f'daqqa tiġi n-natura. U mbagħad din ħadet it-tuffieħa u meta ħaditha spiċċat niżlet mir-raba' dimensjoni, il-konxu tagħha xrinkja poppu ġiet fit-tielet dimensjoni, fid-dimensjoni fiżika fejn qegħdin aħna nieklu l-xulxin. Sewwa? The fall. Eżatt, the fall of mankind. Infatti waqgħu minn hemmhekk il-konxu waqa'. Meta tifhem is-simbolizmu tant huwa sabiħ. In-nies jaħsbuhom stejjer veru daw storji, daw jitkellmu dwar il-bniedem kemm aħna b'saħħitna. Xemx niskopru u dawn qed jagħmuna tabla wiċċ qed jagħmuna minnu għalhekk kollox codified, kollox ikkodifikat fil-Bibja, kollox simbolizmu, ħalli il-bniedem ma jfittix jgħidlek dawn mitoloġija noqgħod naqra fuq ħmar jitkellem. Mela dawn jeżistu veru, imma hemm storja li ġo fihek tqaxxar il-bas ħassib il-verità. Issa jekk inti is-satanisti qed jgħidu, is-satanisti ta' Rengżejra, x'imbagħad hemm il-Luċiferjani li jiġbdu l-ispak dawk l-illuminati dawk li meta ngħidlek illuminati ġifieri raw id-dawl u qed jagħmuna bid-dawl tagħhom stess billi lilna jitfawna fid-dlam. Sewwa, mela meta hemm is-satanisti jgħidlek Luċifru għen lill-leva u għen lill-bniedem. Sewwa, u Alla li l-bniedem ma ridux jevolvi, ridu impriġonat hemm ġol ġnien. Sewwa, dak id-detta fuq mela dak l-għadu tagħna. Infatti Satana tfisser the enemy, the accuser. Sewwa, l-għadu ta' Alla. Però fil-verità, inti biex tifhem xi tfisser dik is-siġra, inti taqra l-Bibja fl-interità kollha tagħha. Inti ma tistax tifhem il-Bibja ħataqra l-Esodu, għax ma fim xejn. Qas l-Esodu ma sa tifhem, għax inti immaġina qed tara series u rajt it-tielet episodu biss kollox. Ma tifhem xejn, ġifieri inti taqra l-Bibja kollha. Kif taqra l-Bibja kollha tasal fl-aħħar, mela qrajt il-Ġenesi u bqajt sejjer u wasal fl-aħħar. Arrajt issa naf x'inhi dik is-siġra. Mela dik is-siġra meta ħatta ma kontx kont għadni adolescenti ħatamilli l-ħsara. Immaġina tifel ta' 5 snin, 6 snin, 7 snin torreħ il-pornografija, tifqalu moħħu da. Mela immaġina jien għadni adolescenti u ħaddin il-frotta. Kun għadu mhux il-waqt. Umbagħad u hemmhekk tafalek l-anġlu biex xabla biex ma toħadix, biex ma tagħmilx ħsara lilek innifsek fil-ktib tar-Revelazzjoni hemm ħafna siġar mbagħad b'ħafna frott tista' tieħu għax issa inti evolvejt, bum. U wasalt fl-aħħar. Mela kif wasalt fl-aħħar inti tista' tieħu ix-xabla u l-anġlu mhux qegħdin hemm, tistax inti tallimt evolvejt. U inti wasalt f'New Jerusalem ħadd tispiċċa tevolvi f'dimensjoni oħra m'għandek bżonn il-ġisem. Qed tifhem? Ġifieri inti ma temminx illi wasalna fit-tmiem u ġej l-Antikrist. U x'Antikrist? U jkollok il-marka. Le. Le. Kollha ara dawn kollha gimmicks. Dawn kollha bħal fidi, il-fidi għandek
l-ispiritualità, il-verità u għandek ir-reliġjon. Ir-reliġjon brainwash jagħtek b'ħafna affarijiet, mela qed tgħidlek il-mitoloġiji kollha li hemm fil-Bibja, però mhux tispjegahomlok. Qed tħallek bil-mistoqsija. Aw ħafna nies jgħidu imma tgħid di kulħadd jistaqsija. Ma tgħid veru jeżisti Alla ġo fik. Kulħadd jistaqsija di, u mbagħad minn quddiem żgur li nemmen jien mela nemmen, imma ġo fih jgħid imma tgħid veru jeżisti Alla. Kulħadd dik il-biża jeżisti jew le. Sewwa, allura jħalluk dik il-mistoqsija mdendel hemm taf x'inhu jiġri. Inti meta jgħidulek di tal-aħħar tad-dinja u jinnaf Markov di Beast u hekk dawn kollha affarijiet ta' nies reliġjużi qed jaqraw il-Bibja b'mod kelma b'kelma, mhux qed jifhmu għall-Bibja. Mhux qed jifhmu assolutament xejn. Inti meta taqra eżempju fuq Ġesu Kristu. Kristu ma kienx kun jom Ġesu. Kristu tfisser, inti taf, consciousness. Qed tifhem? Mela x'jiġifier, mela Ġesu Kristu. Mela Ġesu min kien? Seta ma kienx veru. M'hawnx evidenza li dak kien bniedem storiku, però biex ma weġġawx lin nies ngħidu għalfini tal-fidi da kien storiku. Għaw evidenza li kien jeżisti vera. Mawx, le. Xejn. Rajt dokumentarju tajjeb. Mawx. Ara, l-evidenza li hemm kollha maħduma. Kollha maħduma, iva, ank bil-liżar, bil-katakomba. Taf kemm kien hawn ġaxwa dak iż-żmien? Eluf. Ħafna nies żgur li bħalissa qed jaqblu ma dak kollu li qed tajt. Li qed ngħidu għax inti qed tajt ħafna affarijiet tajbin ukoll, ġifieri. Però jibqa' l-fatt li jgħidulek imma orrajt issa, fatta la żorba, x'ħan nagħmlu? Daw il-bloks li inti semmejt madwar id-dinja u anke fosthom l-Unjoni Ewropea li aħna parti minnha. Taħseb illi ikun għaqli li Malta biex toħroġ minn din is-sistema toħroġ mill-Unjoni Ewropea pereżempju? Mela mistoqsija tajba ħafna. U fl-istessin antipatika ħanajdlek għaliex mela issa in-nazzjon Malti isu ħadik id-dipendenza qed jiddependi tista' tgħid totalment minn fuq l-Unjoni Ewropea. Allura immaġina da biex ovvjament li jkun hemm proċess jekk xi darba aħna niddeċiedu li noħorġu mill-Unjoni Ewropea il għaliex minna nifisha tidher li qed tisfaxxa l-Unjoni Ewropea sewwa, però ejja ngħidu illi Malta jinnaf jitla xi ħadd xi lider li da jgħid rridu noħorġu minn hemm għax jiena qed ngħid illi hemm futur aħjar barra mill-Unjoni. Naħseb il-proċess ikun twil ħafna u jista' jkun illi ikun tajjeb għalina. Il għaliex aħna issa kif qegħdin l-ewwel nett m'għadniex sovrani tagħna nfusna. U jekk eżempju l-Unjoni Ewropea tiddeċiedi li isma' sa nagħmel dawn l-affarijiet minn aspett jinnaf ta' mediċina u l-membri kollha il-pajjiżi membri iridu jimxu ma' din il-proċess bil-fors. Forsi aħna ma rridux nimxu magħha, però jekk aħna parti mill-Unjoni Ewropea irridu nimxu magħha bil-fors sewwa u ma rridux nimxu magħha. Jien naħseb minn dak l-aspett huwa tajjeb għax hemm ħafna illi jiena ma naqbilx miegħu fl-Unjoni Ewropea. Hemm ħafna affarijiet ukoll li huma tajbin, jiġifieri din sikkina taqta' minn żewġ naħat. Però jiena dejjem ma kontx naqbel illi nidħlu fl-Unjoni għax żgħar kemm aħna żgħar. Jien naħseb illi dejjem kapaċi konna nmexxu weħedna toħloq alleanzi ma' pajjiżi tal-istess mentalità, naħseb jiena, u tista' tissopravvivi b'dak il-mod. Naħseb jiena kien żball illi aħna nidħlu fl-Unjoni Ewropea. U jekk verament irridu ħanajdu hekk nibdew inneħħu l-pjagi li għandna u t-toqol li għandna u dawn l-affarijiet kollha illi lilna qed jimpattawna minn aspett negattiv, naħseb irridu nibdew naraw x'sa nagħmlu bħala poplu, irridu nsemmaw leħinna. Mela meta nsemmu leħinna ġifieri, mhux noqogħdu fuq il-Facebook u noqogħdu nilmentaw u nitajru ma' xulxin u noqogħdu ngħidu għax jiena aħmar u jiena blu u jiena iswed u jien isfar.
irridu nużaw moħħna u naraw x'hemm bżonn nagħmlu mhux għalina għall-futur ta' wliedna. Illa għaliex il-futur ta' wliedna hu importanti. Jiena nista' nimmaġina bħalissa perspettiva ta' x'hemm lest għal wliedna. Jekk aħna sa nibqgħu nafġu ġottajn, nasqu ġal-ilma u ma naslu imkien. It-tfal tagħna ja ħasra jiena min għandu tfal fis-sens hemm għadhom żgħar bħali jew min qed iwellet issa, jiena għalija kieku għandi ċ-ċans ma nġibx it-tfal ma nġibhomx. Ma nġibhomx letteralment tgħidli għal xiex. Għax din mhux ambjent fejn jgħixu tfal. M'intix tara gwerer, mart. Tfal mela tfal jisjaħasru jistgħu jgħixu f'dal ambjent anke Malta stess. Sirna pajjiż konna tant sabiħ, issa irrelevanti mill-politika. Ġejna pajjiż illi qas nistgħu jisna ġrieden ġo inkubaturem, kulħadd jaffeċ jiġġiġu xulxin, jekk jiena rrid immur sal-busket ħajkun hemm 200 ruħ oħra miegħi, ma nistax infittex daqsxejn privatezza fil-kampanja u noqgħod hemm fil-kwiet li hemm miljun ruħ. Ġifieri x'inhu dan din il-konsegwenzi u r-riżultat ta' dawn in-nies li aħna nafdaw fihom fejn ġabuna llum. Allura naħseb jiena illi ikun għaqli illi il-bniedem ma jibqax isegwi daqshekk lil dawn il-leaders illi jifforma d-deċiżjonijiet u jekk hemm bżonn isir referendum biex il-poplu jisma' jsemma leħnu verament xi jrid jagħmel, m'għandix għalfejn noqogħdu nistennew l-elezzjoni għax imbagħad l-elezzjoni min ħajjitkellem għalik. Il-partit tiegħek. U l-partit tiegħek sa jagħmel sa jatwa dak li jaqbel lilu mhux li jaqbel lilek x'dilek għandu bżonnu darba kull 5 snin. Mela jekk hemm bżonn il-poplu għandu bżonn jiftaħ moħħu iżjed. Sewwa ħalli niġu iżjed konxi tar-realtà tal-biża' li qed ngħixu diġà ġo fiha u li iżjed il-qudiem se naffaċċawha inkluż it-tfal tagħna u forsi jsir xi miraklu xi darba l-affarijiet ikunu iżjed pożittivi mill-lum. Naħseb jiena ejja ngħidu hekk ħalli ma nkunux kif taqbad tgħid preżuntużi nippruvaw inħabbru xi futur illi isma' aħna nistgħu nirbħu l-battalja, però biex nirbħu l-battalja rridu nagħmlu dawn l-affarijiet li rridu nkunu pożittivi aħna u rridu nkunu konxi aħna. Jiġifieri qed nagħmlu dan il-programm illum biex in-nies li qegħdin barra qatt ma semgħu dawn l-affarijiet moħħhom dejjem jewden x'sa jagħmel il-partit u x'hemm fuq l-aħbarijiet u x'qed jgħid il-qassis, illum qed niftħulu dan il-bieb. Ħalli joqgħod attent. U dan se jkun fuq YouTube, dan se jkun għandu l-opportunità mhux ta' darba jista' raħ kemm irid jekk hemm xi ħaġa ma fehmiex jista' jidħol kemm irid. Ħalli jekk da ma fehmiex jista' jidħol hemmhekk għandu l-opportunità jerġa' jafas lura u jgħid alright. Ħanfittex daqsxejn ħalli nara kif inhu x'qed jgħidu dawn x'inhu mal-aħbarijiet u mbagħad jibda jsib ħafna nies fid-dinja li qed jgħidu l-istess bħalna. Ġifri meta l-bniedem mbagħad jibda jisma' il-qampina ta' dak, il-qampina tal-ieħor u minn hemm u minn hawn qed jgħidu l-istess affarijiet. Min-naħa l-oħra tad-dinja mhux neċessarjament għax aħna qegħdin niġu influwenzati minn xi ħadd li qed jgħidhom. Sewwa, immaġina da meta fl-antik, ħammur daqsxejn fl-antik u nieqaf b'din. Jekk eżempju il-Majja, iċ-ċiviltà tal-Majja għamlu l-dawn l-allat, kienu jqimu l-dawn l-allat. Pero fuq art oħra, illi għandek oċeani jaqsamhom u dawn kellhom l-istess ħaġa ma jfissirx li dawn ikkupjaw mhux qatt ma raw il-xulxin. Jiġifieri da aħna għandna intuizzjonijiet sewwa tixallilna bozza. Xi kultant jiena nikteb ktieb u noħroġ b'teorija mbagħad nara l-istri nara dak kellu l-istess teorija bħali. Eżempju, mhux neċessarjament għax qed nismgħu l xi ħadd u nkunu pappagalli ta' xulxin, għax dawn huma veru qed inħossuhom, qed inħossu t-toqol, qed inħossu l-biża' ġejja. In-negattività dejjem tafas ġejja lina. Allura rridu nagħmlu xi ħaġa biex ninaqdu flimkien u niġu iżjed konxi, forsi tal-inqas nuru daqsxejn ta' reżistenza flimkien. Jiena naħseb li inti mara spiritwali u tħobb titteppja fl-enerġiji tiegħek stess speċjalment u ġibtlek daqsxejn ta' rigal. Xi ġmiel. Wow, jien il-kodba vera nħobbhom. Jiena nemmen illi sakemm niġu biex inħallu din id-dinja, bniedem għandu jibqa' jitgħallem. Bla dubju, qatt ma nifqu. Qatt ma tieqaf.
Grazzi mill-qalb, Kevin. Grazzi lilek, Stefani, u grazzi l-Mario wkoll. U inti, issa, għadek taħseb li jekk tisfida n-narrattiva, inti conspiracy theorist?